Il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista approvat il-Manifest Int Malta li wiet li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti wawċi b'25%. Fl-indirizz tiegħu ftaqali, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ifisser il-Manifest tal-Partit Laburista bħala l-moħħ miftuħ ta' moviment li jisma', jixtar u jiżen kull suġġeriment minn poplu mimli talenti u ambizzjuż u determinat biex jara Malta aqwa. Il-mexxej Laburista nnota li l-Manifest Int Malta wkoll frott viżjoni ċara l-qudiem għal pajjiż li għall-ewwel darba fl-istorja politika jinkludi kejl ta' kemm il-Maltin u l-Awċin issa jgħixu ħajja aħjar permezz ta' indiċi tal-well-being. Istqar li l-Partit Laburista jaf fejn irid jieħu lil dan il-pajjiż u konxju anki tal-isfidi li jeżistu li wiet mhux se jaħrabhom. Dr. Abela qal li Int Malta u programm ta' gvern b'miri speċifiċi li l-Partit Laburista jaf kemm jiswew u kif se jaffettwaw l-ekonomija. Qal li dan jikkontrasta ma' dawk li sejjaħ ħoċ-poċ ta' proposti ta' ħaddieħor biex min għalih jispara bla doċċ u jolqot x'imkien. Qabbel it-track record u t-tim b'saħħtu ta' Partit Laburista fit-tmexxija ma' Partit Nazzjonalista b'wiedi tal-baħħ u bi grupp ta' nies li qal lanqas sobhom sempliċi fuq il-proposti tagħhom ma jafu jagħmlu. Dak li ħaddieħor qed juri għal Dr. Abela u lob bil-mirja fil-waqt li qal dak Laburista u programm li jaħseb fil-bżonnijiet ta' kulħadd. Id-Dr. Abela wiet li fil-leġislatura li jmiss jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja ikun mal-poplu f'kull pass minn qabel it-twelid għal għajnuna bla preċedent lil min sa jixtri l-ewwel dar mill-ewwel passi fil-karriera issa l-età tal-irtirar fost l-oħrajn. Irrefera 30 ta' Mejju li ġej u wera l-fema li wasal iż-żmien li l-pajjiż jagħmel qabża oħra fil-kwalità. Il-mexxej Laburista stqar li l-Partit Laburista fadallu l-enerġija u l-imħabba lejn il-pajjiż biex iwasslu fil-livell li jmiss. U jiddistingwuna tliet fatturi ewlenin. Il-kredibilità li f'dak kollu li wedna wettaqnieh. Il-kompetenza li tafu li dak li qed irresqu se nagħmluh għax nafu kif. U responsabbiltà biex dan il-pajjiż inżommu ħaddej fit-triq it-tajba mingħajr ma nħallu lil ħadd illi jaqa' lura. Dr. Abela qal li dik li ġejja mhix elezzjoni tal-irkanti fejn min iwiegħed l-aktar jirbaħ, iżda hi deċiżjoni dwar min se jwettaq dak li jwiegħed.